Teatru Salesiano l-ħabba l-Eċċellenza fl-Arti Letterarja Hela rebħu l-Premju tal-President tal-Kreattività 2020. Dan jippremja għaqdiet li jew ikunu provdew għajnuna għat-tisħiħ u l-iżvilupp tal-kapaċitajiet fil-kultura fost il-komunitajiet, jew li jkunu taw għajnuna għal proġetti jew programmi kulturali fil-komunità. Dan kollu jkattar l-arfin dwar id-diversità u jxerret il-prattika tajba fil-kultura u l-inklusività. Iż-żewġ proġetti rebbieħa rċivew 75,000 euro bejniethom, mifruxa fuq medda ta' 3 snin. Teatru Salesian rebaħ il-premju għat-tisjieħ u żvilupp tal-kapaċitajiet grazzi għal proġett koordinatriċi tal-ħidma mal-komunitajiet u Hela rebħet il-premju għall-iżvilupp ta' proġetti u programmi għall-inizjattiva Raħal il-Letteratura. Permezz ta' dan il-proġett aħna diġà attwajna proġetti differenti u stajna nwessaw il-viżjoni tagħna u l-opportunitajiet għal nies differenti fil-komunità. Flimkien ma' numru ta' msieħba differenti, Hela qed tfittex li tpoġġi l-kodba fiċ-ċentru tar-Rabat imma wkoll lilin. Għal dan il-għan qegħdin nagħmlu attivitajiet varji. S'issa ħriġna wkoll l-ewwel gazzetta letterarja, imma se jkollna wkoll qari għat-tfal u għall-kbar, iktar gazzetti letterarji naturalment. Il-President ta' Malta George Vella qal li l-qasam kulturali kien fost bosta setturi li ħassew id-daqqa tal-pandemija COVID-19 tul is-sena li għaddiet. L-attivitajiet kulturali bħalissa huma imxekkla minħabba restrizzjonijiet imposti mill-awtoritajiet tas-saħħa illi jillimitaw bil-qawwi l-parteċipazzjoni tal-pubbliku. Dan hu żmien li naħsbu fit-tul biex niġġeddu u noħolqu idea ġodda. Insibu opportunitajiet ta' espressjoni kreattiva u għaliex le. Insaħħu wkoll l-aċċessibilità u l-inklużjoni permezz tal-kreattività. Il-Ministru għall-Arti José Herrera qal li dan il-premju jagħti għarfien u sosten speċjali lil proġetti għat-titjib tal-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd permezz tal-kultura u l-arti. Li r-reġjuni tagħna infawra bih. Se nissuktaw naġġornaw u nsaħħu dialogu interkulturali u relazzjonijiet kulturali internazzjonali. Ftit kliem, għandna vjaġġ eċitanti mhux ħażin qudiemna u dan hu l-waqt nieħdu passi kuraġużi b'impenn lejn il-ġid sħiħ tal-komunitajiet tagħna. Il-Premju tal-President tal-Kreattività tmexxa mill-Uffiċċju tal-President u mill-Kunsill Malti għall-Arti.